Ir-Reverendu Dr. Charlo Camilleri ġabar il-poeżiji ta' Patri Felician f'pubblikazzjoni intitolata Bil-Linka Tfawwar. F'din ir-rokna niltaqgħu ma' Charlo sabiex jaqsam magħna xi ħsibijiet dwar il-poeżiji ta' reliġjuż ieħor. Patri Felician Bezzina twielet f'Ġunju tal-1933 minn Ħal Tarxien. Mill-ewwel beda juri propensjoni għall-istudju u beda l-iskola tiegħu wara l-primarja mar is-sekondarja f'dik li kienet dak iż-żmien l-Iskola Marjana Apostolika tal-Karmelitani fil-Belt Valletta. Mbagħad wara li resta l-istudji tiegħu daħal mal-Karmelitani, ovvjament għamel l-istudji tal-filosofija u tat-teoloġija u s-superjuri tiegħu batuh Ruma biex jispeċjalizza fil-filosofija. Imbagħad lura Malta huwa ngħata għal-ħidma tat-tagħlim, kien jgħallem il-filosofija u wkoll Patri Felician kien biex ngħidu hekk il-ħajja tiegħu kienet iddur mat-tagħlim, kienet iddur ukoll mal-poeżija, ukoll ovvjament il-ħajja tiegħu ta' reliġjuż Karmelitan dak kollu li ġib magħha. Patri Felician biex nifhmuh irdu nifhmuh fl-aspett tiegħu filosofiku, ġifieri Patri Felician speċjalizza fil-filosofija, imma mhux biss fuq livell ta' studju u minnu nnifsu kien ħassib, ġifieri allura kien filosofu, kien dak li jaħseb. Bħal kull filosofu mhux biss jaħseb imma wkoll jikteb. L-interessanti ħafna f'Patri Felician ma ħallilniex trattati jew kitbiet tal-filosofija li jagħmel Patri Felician huwa u hawnhekk hija l-oriġinalità tiegħu naħseb jiena illi ħalla l-viżjoni filosofika tiegħu miktuba fil-versi poetiċi. Allura għandna filosofija poetika. Allura Patri Felician għandu l-opra filosofika tiegħu miktuba fil-poeżija u fil-fatt huwa qatt ma ppubblika l-ebda trattat tal-filosofija, qatt ma ppubblika l-ebda poeżija waħedha li jagħmel Patri Felician huwa li ġabar il-viżjoni tiegħu filosofika permezz tal-poeżija u li juthom struttura, ġifieri hu kiteb fuq 800 poeżija. U dawn it-tmiem poeżija nistgħu ngħidu li hemm il-bidu u t-tmiem tagħhom, jiġifieri kollha huma marbutin ma' xulxin. Qasamhom b'mod strutturat ħafna u metodiku ħafna f'għaxar taqsimiet ta' 80 poeżija kull taqsima. U f'dawn il-poeżiji Patri Felician jitratta żewġ affarijiet partikolari ħafna. Jew inkella jitratta realtà waħda illi għandha żewġ naħat. Ir-realtà fiha nnifisha dik li tinkiteb bl-R kapitali, jew u r-realtà komplessa u r-realtà attwali, dik li tinkiteb bl-R iż-żejra. Ir-realtà biex ngħidu hekk fiha nnifisha dik li fil-lingwaġġ teoloġiku, fil-lingwaġġ reliġjuż insejħulu Alla, fil-filosofija tissejjaħ realtà. Ir-realtà bl-R iż-żgħira hija realtà komposta li aħna nagħmlu esperjenza tagħha fil-ħajja tagħna ta' kuljum, ġifieri l-fatt li għandna ġisem, il-fatt li qed ngħixu f'dinja, il-fatt li qbadna l-ġuħ, il-fatt li għandna n-natura madwarna, ir-realtà kif ngħixu aħna. Fil-fatt Patri Felician f'dawn l-10 taqsimiet għandu 3 taqsimiet importanti ħafna illi fil-fema tiegħi huma il-pilastri li fuqhom imbagħad iżommu t-taqsimiet l-oħra kollha, 7 taqsimiet. U dawn it-3 taqsimiet li għalija huma fil-fema tiegħi huma il-pilastri propju jittrattaw fuq ir-realtà fiha nnifisha għandek it-taqsima kozmoloġika, it-taqsima assjoloġika u it-taqsima teoloġika. X'inhuma dawn it-taqsimiet? It-taqsima kozmoloġika hija it-taqsima li tfittex biex tifhem ir-realtà ta' madwarna. U allura għandek il-poeżiji tiegħu li jitrattaw fuq in-natura, fuq il-mod tal-ħajja, jitrattaw fl-esperjenza umana tagħna kif ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għandek it-taqsima teoloġika illi hija mhux biss riflessjoni fuq Alla, imma hija wkoll riflessjoni fuq il-bniedem illi jagħmel esperjenza ta' Alla, Alla li minnu jibda kollox u Alla li fih iżomm kollox u Alla li fih jintemm kollox.
Ma temm it-taqsima assjoloġika li minna toħroġ dik li aħna nsejħu l-etika, il-mod ta' kif wieħed iġib ruħu bl-aħjar mod possibbli fiċ-ċirkustanzi partikolari. L-assjoloġija hija aspett fil-filosofija illi ifittex il-valur tal-affarijiet, il-valur tal-oġġetti, il-valur tas-sitwazzjonijiet, il-valur taċ-ċirkustanzi li aħna qegħdin fihom u aħna nagħmlu esperjenza tagħhom. Allura dik minna toħroġ imbagħad l-etika, kif jiena se nġib ruħi, kif jiena se nirraġuna, kif jiena se jkolli imġiba tajba issa, f'dan il-mument ta' issa, f'dawn iċ-ċirkustanzi ta' issa, fil-valur illi joħroġ mill-realtà li qed ngħix illum u bħalissa. Naħseb li Patri Felician iddawwar daqshekk biex jippubblika il-poeżiji tiegħu kważi ħalla sal-aħħar, propju biex jagħlaq din il-viżjoni filosofika tiegħu u poetika tiegħu tal-ħajja u jalaqha propju jalaqha mal-eluq tal-ħajja tiegħu, ġifieri u jagħtina allura il-viżjoni sħiħa tiegħu mhux nofsa, ġifieri inti għandek ktieb li ġie ppubblikat u inti għadek ħaj. U m'hemmx l-evoluzzjoni ta' kif inti biex ngħidlek evolva l-ħsieb tiegħek sal-aħħar ta' ħajtek. Naħseb li Patri Felician iddawwar daqshekk propju għal din ir-raġuni. Naqraw il-poeżija dera sħiħa mit-taqsima tal-poeżiji assjoloġiċi u tgħid hekk. Sa mit-tnissil tinżara fina seta' biex tul ħajjitna naħdmu xogħol u emejjel. Rari tonqosna l-ħila spiss narawha b'fatti titkejjel. Biss bit-tagħlim b'taħriġ jirnexxi l-bniedem lilu nnifsu jara jkun sew darra li s-seta tfih imsakkra b'semni soħra joħroġhom barra. Ħaġa tagħna esseri għax umani fid-dinja nidħlu b'tant djufija msawra xejn m'għandna lest, waħidna nsibu ruħna minn xara mdawra. Nitwieldu żgħar f'ġisimna kbar ferm huma setatna x'imdawn inħadmu narfu nsiru nies magħmula sew f'newbietom lilhom insarfu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.